Il-minuta tibdessa. Katja Mikallef, kuratriċi ta' Muża. Katja, x'kienet l-ewwel esperjenza tiegħek fl-arti? L-arti la f'ħajti kien niftakar meta kont żgħira speċjalment anke f'mumenti diffiċli. U għandek memorja li ma tinsaqat? Kienet meta kelli niddeċiedi bejn inkun artista noqgħod nipprattika u npenġi ħanitfaħħajk jew nkella nkun persuna akademiku, persuna nistudja l-arti u ddeċidejt li mmur għat-tieni option ħanajdulek. Kienet diffiċli għalija biex nażel, imma naħseb għażilt tajjeb. U x'inhu x-xogħol ta' kuratriċi? Fil-Mużew Nazzjonali tinvolvi ħafna affarijiet. L-iktar ħaġa importanti hija li nieħdu ħsieb il-kollezzjoni nazzjonali u jiena l-rwol tiegħi u iktar mal-artisti ħajjin u mal-familji tal-artisti ta' dal-aħħar ngħidu hekk 100 sena. Fuq xi qed taħdem bħalissa? Aħna bdejna bil-kalendarju tal-wirjiet ta' dis-sena, bdejna bil-wirja ta' Edward Pirotta li kien artist importanti ħafna li sfortunatament miż-żgħir u nkomplu issa b'ħafna wirjiet oħra apparti l-affarijiet li jkollna x'nagħmlu ta' amministrazzjoni.